Il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura l-pixkerija l-ġdida fil-Marsa li se tibda titħaddem minn nhar it-Tnejn. Dan ifisser li iktar minn 10 snin wara li Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea, il-proċess minn wara l-qabda sal-bejħ tal-ħut se jkun qed isir skont ir-regoli Ewropej. Meta tkellem dwar is-sajd u x-xogħol tas-sajjieda, il-Prim Ministru tenna li dan hu settur fejn meħtieġa ċertu flessibilità. Qal li sajjid għandu jifhem li hemm regoli stipulati filwaqt li l-awtoritajiet iridu jifhmu l-bżonn tal-bidla u jagħtu widen għat-tħassib tas-sajjieda. Irrimarka li dan il-proġett beda fuq sieq ħażina għaliex il-post magħżul fi żmien amministrazzjoni preċedenti ma kienx wieħed komdu għas-sajjieda. Biex din l-isfida tkun meluba qed tinbena faċilità ftit pass il-bogħod fejn is-sajjieda jkunu jistgħu iħottu l-ħut. Minħabba li l-post il-ġdid jirrikjedi wkoll bidla fis-sistemi mħaddma, kull min involut diġà ingħata spjegazzjoni u se jkun hemm ukoll perjodu ta' tranzizzjoni. Ser nagħtu perjodu ta' tranzizzjoni biex is-sajjieda, il-pitkala u l-kompraturi jidraw is-sistema, pjuttost morru nbidlu l-mentalità kompletament minn mentalità pjuttost antika, tradizzjoni antika ħafna, biddilna sistemi taħt id-direttivi kollha tal-Unjoni Ewropea. U hawnhekk nużaw sistemi wkoll kompjuterizzata. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes spjega kif meta Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea, is-settur esperjenza xokk għaliex kellu jikkompeti ma' swieq kbar. Għalhekk il-viżjoni tal-Gvern hi li jkun hemm iktar modernizzar tas-settur biex bekk ikunu iktar organizzati u kompetittivi. Id-Direttur Ġenerali tas-Sajd u l-Akwakultura, Andreina Fenek Farrugia, spjegat il-proċess fil-pixkerija l-ġdida, proċess li jibda billi l-ħut jiddaħħal minn 3 entraturi. Eżatt kif jgħaddi minn ġod ċiler, kull pitkal jirreġistra il-ħut tiegħu, il-ħut irreġistrati jidħol dik li ngħidu l-auction system biex imbagħad fl-4 ta' filgħodu jibda il-bejħ jibda l-irkant tal-ħut. Min jirbaħ l-irkant joħroġ in-numru tiegħu fuq l-iskrin u toħroġ ukoll it-tikketta, imbagħad il-kaxxi bit-tikketti jgħaddu għal ġod dispetċerja. Fl-aħħar mill-aħħar l-operat fil-pixkerija l-ġdida għandu lan li joffri prodott frisk u ta' iktar kwalità. Qed naħdmu biex il-prodott lokali jasal għand il-konsumatur fl-inqas ħin possibbli frisk u tal-ewwel kwalità. Hawnhekk ukoll inkorporajna s-sistemi elettroniċi illi ħajħaffu x-xogħol għal ħafna min-nies.